Il-ħadd filgħaxija, il-Port il-Kbir ser isir palka l-ispettaklu Taqxur tal-Baħar, mużika u dwal, waqt it-tielet edizzjoni tal-Valletta Pageant of the Seas. Dan l-avveniment li baqa' jsir kull sentejn mill-ewwel edizzjoni fl-2016 joffri spettaklu mill-isbaħ fil-Port Meravigliuż li jingħala għal kollox il-ħadd filgħaxija għal din l-attività. Il-manager tal-loġistika Chris Kassar spjega kif wara spettaklu bħal dan hemm xogħol kbir minn ħafna persuni li jibda minn sena qabel. Minn barra l-loġistika kollha li għandna fuq l-art, technical area, l-projectors, sound. Imbagħad il-kumplament tax-show ħajsir fuq il-baħar, ġifieri ħanaħdmu b'dajes, jottijiet, dajes tradizzjonali u daw kollha tikkoordinhom f'port kbir enormi u tikkoordina kollox ma' dak li jkun qed jiġri fl-art bħala teknika, ġifieri biex tibnih din il-biċċa xogħol hija enormi għax isek qed tibni set li ma jispiċċa qatt. Iċ-ċermen tal-Aġenzija Kulturali tal-Belt Valletta Jason Mikallef stqar li dan l-ispettaklu huwa parti mill-legat tal-Valletta 2018 li joħroġ l-isbuħija naturali tal-Port il-Kbir. Qabel il-Valletta 2018 ħloqna wieħed mill-ikbar spettakli kulturali, attivitajiet kulturali f'pajjiżna li kien il-Valletta Pageant of the Seas bl-ewwel edizzjoni tkun fl-2016, però ħloqnieh biex jibqa'. U tantu hekk li Valletta 2018 ġiet għaddiet u llum din hija l-ewwel edizzjoni sentejn wara l-2018 tal-Valletta Pageant of the Seas. L-ispettaklu jibda fis-7:30 ta' filgħaxija u se jkun jista' jitgawda b'xandira diretta fuq it-televiżjoni.